Kerrejja antika li għal 20 ta' snin tħallit fi stat ta' telqa kbira u periklu kbir għal madwar 40 familja, reġgħet ħadet ir-ruħ wara li fl-aħħar xhur saret ħidma qawwija mill-awtorità ta' djar biex tiġi rriġenerata. Ix-xogħol fuq ella ġus li tinsab fil-qalba tal-Ħamrun qed isir b'investiment ta' madwar 300,000 euro. Residenti li jgħixu fil-binja qalu li kull min kien jirfes mill-ladba l-ġewwa tal-Kerrejja kien jiskerraħa. Madankollu, isostnu li llum m'hemm ebda paragun mal-istat li kienet fih sa ftit ta' xhur ilu. Differenza kbira kif qabel kien ikraħ. Matab kienet, kif kien qabel u musaħħala ta' kif kienet qabel missaw, issa ġenna tal-art li qabel. Ridi jisu f'ambjent differenti, f'ambjent ġdid. Naf li kollu mista ta' li jiex ħajja ħjar, tifhem? U ġifieri anka s-soċjetà u hekk kollox jgħottu. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità ta' Djar Stephen McCarthy qal li l-binja kienet fi stat ta' telqa kbira u periklu kbir għar-residenti. Żied li l-awtorità mhix qegħdem biss biex tipprovdi postijiet ta' akkomodazzjoni soċjali, iżda toffri wkoll servizzi bħal dan li qed twettaq fil-Ħamrun. Hawnhekk sar xogħol ta' tikħil, ta' żeba, ta' tiles ġodda, ta' tankijiet fuq il-bejt u elettriku sar refurbishing totali u fil-fatt anke fuq il-bejt sar il-kontrabejt. Kien hemm ukoll postijiet fej kellna nbidlu wkoll is-soqfa, tifhimni għax kienu perikolużi u biddilna s-soqfa wkoll fih dak. Is-Sur McCarthy qal li l-awtorità se tkompli bl-infurzar tagħha biex tassigura li min qed jgħix f'dawn l-appartamenti ta' akkomodazzjoni soċjali ikun konformi mar-regoli tal-awtorità. Is-Segretarju Parlamentari għal Housing Rodrick Galdes appella biex dawn il-postijiet li qed jiġu rrinnovati jieqgħu jiġu miżmuma tajjeb. Diġà teżisti kollaborazzjoni ma' diversi entitajiet fosthom anke mal-Kunsill Lokali bilan li binjiet li huma fil-lokalitajiet tagħhom jinżammu fi stat tajjeb fuq kollox kif diġà qed dawn huma assi tal-pajjiż huma assi tal-gvern li għandu bżonnhom u iktar ma nindukrawhom inqas tkun l-ispiża l quddiem biex tmantinihom kontinwament. Dan huwa wieħed minn qatt ta' proġetti ta' riġenerazzjoni li qed twettaq l-Awtorità tad-Djar u li permezz tagħhom il-familji qed jgħixu f'ambjent aħjar u qed jingħataw daqqatit biex jgħixu f'dinjità.